Il-Partit Nazzjonalista fuq istruzzjonijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni ordna li l-kumpanijiet tiegħu joħorġu invoices folot għal reklami li qatt meżistew biex idaħħal il-flus minnhom. Dawn is-suppost reklami kienu għal btieten tal-Air Malta u skont dak żvelat il-ħadd, it-tieni kumpanija li kienet qed tagħmel is-suppost reklami kienet dik li tipprovdi l-ikel fl-isptarijiet. Innota dan il-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd filgħodu meta quddiem folla mdaqsa li nġabret biex tisma' l-messaġġ tiegħu fiċ-Ċentru Laburista taż-Żurriq irrefera għall-aħħar żvilupp fl-iskema Pagi PN. Xi tagħmel riklam għall-kumpanija mela għall-kumpanija tal-bsisem flajru tas-sopop fl-isptar huwa sitwazzjoni ta' ksur ta' liġi mill-aktar ċar. Wara jiem jaħrab u ma jweġibx il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, Busuttil kien sansitra wasal jgħid li fatti żvelati kienu invenzjoni. Dr. Busuttil, tikkonferma ma li f'4 snin il-Partit Nazzjonalista ħa donazzjonijiet li kważi €500,000 bażikament. Dan riklam ħareġ fuq il-bsiet senda li qatt ma derdan u l-kumpanija qatt ma ħadet xejn lura. Issa, dawn mhux donazzjonijiet, x'ma tikkonfermax? Ma nikkonfermax €500,000 assolutament, din hija invenzjoni tagħkom. Xi ħaġa li qed tiġi mill-ġdid imgidba din id-darba mir-rapport tal-Malta Today. Fis-stqarrija l-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu qal li l-aħħar dettalji żvelati huma biss gideb u li l-figuri nataw lil Malta Today minn Kastilja. Minnu fih l-editur tal-Malta Today Sejfi Balzan xejjen dan kollu. Meta fuq Twitter kiteb li bagħat messaġġ lil Simon Busuttil jinfurmah li l-figuri ma ġewx minn Kastilja u li l-Malta Today iżżomm mal-istorja tagħha. Jekk irid jitwemmen il-kap tal-Oppożizzjoni, għażla waħda għandu jippubblika l-invoices folots illi għamel u li ordna hu. Fis-stqarrija l-Partit Laburista tenna li Simon Busuttil gideb meta ċaħat li nata aktar minn €500,000 f'donazzjonijiet. Innota allura li Busuttil huwa fals u ma jista' qatt aktar jitkellem dwar governanza jew trasparenza għax hu stess kiser direttament il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Il-Partit Laburista nnota kif sigħat wara li ħarġu aktar dettalji dwar l-iskandlu skema Pagi PN, il-kap tal-Oppożizzjoni indirizza attività politika u ma lissinx kelma waħda dwar dan il-każ. Ma fadal l-ebda dubju tenna l-Partit Laburista li Busuttil huwa l-inqas persuna fil-politika lokali li jista' jitkellem fuq it-trasparenza. Għalhekk Busuttil huwa fals, jipritka l-governanza u jwettaq l-illegalità. Temmet tgħid l-istqarrija tal-Partit Laburista.